Il-biskuttini tal-podcast jixtiequ jirringrazzjaw lil SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Farner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Sakla, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Varta, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, La Molizana, Benna, Logica Office Furniture, Telbudella Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant. Il-podcast tal-lum il-biskutti, ma nafsu ma wieħed hu n-numru. La sakrift il-numri. Anka ma nafsu ma tajb nkunu nafu. Inta għajt ma saħat, għalli sinti mill-lu saħat fuħet mill-biskottini kellna ħafna mistidna ta' koloriti. Ekko. U għalli eżat laqata Alfred, għalli saħat. U babatinna. ċaħat li intajt miegħu. Intajt miegħu. Għalli għas kelkom minn kull sfera tal-ħajja. Ekko. Għalli, u għem saħat oħra, għalli biskottini mandus kolur. Għalli koġbu. U għalli saħna stedilna nis mizzewċ naħat, anka għala persona. Mela. U jina dejjem nirrepeti illi nistaw ma naqblux imma niftakru li aħna ġejjin mill-istess art. U d-importanti. Mill-istess gżira aħna. Aħna l-koll Maltin. Importanti ħafna niftakru għadin, nżommu f'moħħna. Li kollha mill-istess biċċa art jiena jieħdu għalihom meta ngħid tikka ta' pajjiż u mhux tikka ħdej pajjiżi enormi, ġgandi, però tikka li tipproduċi ħafna affarijiet sbieħ. Waħda mill-isbaħ gżejjer fid-dinja. Imorru għal-mistiden. Il-mistiden tagħna llum. Interessanti llum. Apparti li u ħabib tagħna, huwa interessanti ħafna. Il-mistieden tagħna illum, ma nafx jekk taf x'inti, imma meta kien żgħir kien joqgħod fiċ-ċimiterju. Xiex? Joqgħod fiċ-ċimiterju. Siġifieri, għom ħidġen n-nies ta' tibdiex. Jiġifieri, mela ejja, Meta kien żgħir tinkun nafa. Meta missieru, meta kien żgħir, il-ġenituri missieru kien jieħu ħsieb iċ-ċimiterju. U dar ma kellhomx u tawhom kamra fiċ-ċimiterju stess u dan kien jgħix fiċ-ċimiterju meta kien tifel. Ejja, tlaqna sigla tinkun naf. Illum bekk għandu ċertu ukoll iħoss ċertu affarijiet. Ġejja tiegħi illum. Tlaqna sigla. U wara il-ftuħ tal-programm, nirringrazzja lid-direttur tagħna Ivan Baldacchino, illi dejjem ikun simpatiku magħna fuq il-headphones. Għandu karizma. Karizma ta' barra minn hawn. Kemm nixtieq għandu. Kemm ma nixtieqx. Kemm nixtieq li għandi l-karizma tiegħek. Le ma ngħidlek Ivan il-karattu tiegħu tkun taf fejn. Infatti li jpoġġina fit-tajjar. Fit-tajjar u ġiritina xi ħasla. Ħasla waħda. Ma dak li nsixti Baldacchino kun jomu. Inta dak ma tafx il-missieru li huwa il-proprjetarju wkoll tal-Smash Television. Missieru nafu ħdimt miegħu u ħafna differenti. Waqt ix-xogħol m'hemm xajt missieru. Ma ħafna xorta relax għax ħdimt miegħu. Mela l-programm tagħna l-podcast jixxandar fid-9:30 ta' filgħaxija wkoll fuq Smash Television nhar ta' ġimgħa, imma wieħed jista' jsegwih fuq il-Facebook
u Facebook pjattaformi Kalamita. oħrajn, pjattaformi Jekk għadkom oħrajn. għamiltux like fuq il-paġna Kalamita, l-ura issu għacċans li tamlu like, għalli tkunu tista' isseguna. U l-missiden tagħna llum huwa Paul John. Paul John imma Paul John, kif huwa inselmulek. Namaste xi tfisser? Mela, namaste hija spjegazzjoni qasira hija li jien wassal il-paċi u l-imħabba lilek u inti ttini dak li inti tirċivi lura. Sabiħa. Imma kif nistgħu nsejħulek? Mhux li taqra x-xorti, ma narakx taqra x-xorti, indika x'differenza hemm? Mela, l-ewwel nett hija bażulla għalija, xina tul daw l-aħħar jisu 25 sena dejjem provajt neduka li inti jekk inti ħatfittex gwida, misset murant il-banka tal-lottu, sfortunatament għaw Malta għaw din it-tendenza li naqdu nsejħulu titlu, il-bniedem, jekk inti għan sejran avukat, mis sejran skarpan. So, ġifiri, jekk inti sejran fortune teller, consultant, or whatever, għajt, issejjaħlu bismu. Fortune teller, all right, issejjaħlu forsi b'dak id-deket, ma jina fuq naħatijaj, jina spiritual consultant, astrologista u autur. Tajb ħafna. Isma, ħanibda mal-ewwel għax din ta' ċimiterju, x'inhi veru? Mela, dina il-papa tiegħi kien għal xi żmien iktar minn 15 sena kien jgħix ġewwa l-Ingilterra u meta ġie lura Malta fin-1958 tawħ liħu ħsieb għadu sallum ġifieri iċ-ċimiterju tal-Kapuċċini, però ovvjament ma kellux fejn jabita u bis-swit iċ-ċimiterju hemm cottage għadu sallum jissejjaħ Robin's Nest u taħħaċċess li sakemm isib dar jabita hemmhekk. Inta għamal mama, iż-żewġu, u jena trabbejt hemmhekk. U inti t-tfulija tiegħek qattajta tilha fiċ-ċimiterju. Il-mamija lajti għal-ġenna kienet tgħid li l-unika wieħed mill-aħwa li dejjem kien idur maqbur, qatt ma nsibuh. Bis-serjetà. U bil-lejl. Bil-lejl. Mela. Ma nafx il-ħinijiet jiena kont żgħiru, ma niftakarx, imma ġifieri għax kelli tlaqna Le, hemmhekk ma meta kelli kontu torqdu bis-swit iċ-ċimiterju. Il-cottage kien bis-swit għadu hemmhekk, ġifieri Robin's Nest, dan hekk tmur iċ-ċimiterju tal-Kapuċċini, il-kalkara tara Robin's Nest. U kif tidħol ġo fih, ġifieri mbagħad tista' tidħol ġo ċimiterju minnaħa l-wara. Ma tiftakar momenti fejn kont iddur mal-oqbra bil-lejqa u Ftit. Temmen li da is-sens tiegħek, is-sens speċjali tiegħek ġie minn hemm. Issa jiena dejjem nemmen li gift titwilet miegħek, jiġifieri tista' titwilet fejn titwilet. Imma jista' jkun li forsi min permetta li jiena nħud il-gift tefani ġod is-sitwazzjoni mitwelid. Ħanibdew mill-ewwel bit-tqil, il-mamul jeżisti? Jeżisti, però ovvjament it-tieħ saħħa kemm temmen fih inti. Jekk inti ma temmenx fih, jekk inti tikkumbattih b'enerġija pożittiva u ma jelbikx. Jekk inti tislakja ftit, joħdok. Kif ħan iġriltlu? Mela, inti temmen, ejja ngħidu aħna, inti temmen li inti. Jien pereżempju fil-flus ma nistax nieħuruh u ngħid isma' Alfred għamillim naħseb mamul. Ma tistax taqbad tiġġudika. Ma nistax nkun naf. Ma tistax. Kif ħan iġġielek, kif ħan kun naf? Li inti iżżomm lilek pożittiv. Ġifieri inti temmen, mela jiena għaddej ħażin finanzjarment, mela jiena rrid inkun aħjar. Tittemmen fik innifsek li inti l-pożizzjoni tiegħek se tkun aħjar. Il-pożittività titteleb in-negattiv. Però il-mamul ġej mill-ispirtu iswed u xek. Minn ċertu maġija sowda, eżatt. U xek. Forse nispjegawa aktar aħjar. Dana suġġett daqsxejn vast, ġifieri. Ma nis interessom da suġġett. Viva, ma huwa. Per eżempju, ħana l-istorja żgħira, saċerdot, eżorċista li ssejjaħ f'dar ta' marra li kienet qiegħda indunat li għandha mamul u dal-eżorċista mari dar tagħha flimkien ma' ħbieb u induna li kellha alla inti hawnhekk kellek xi ħaġa li ma dixaw. Tista' tara x'inhi u di bdiet iddur qatlu wara Marija Santa, qatlu kelli statwetta żgħira vera mhux hemm. U Alla li minn għamilla l-mamul jieħu belonging tiegħek xi ħaġa u jaħdem fuq. Jiena jekk tippermettili ġifieri jiena ma nafx ġifieri ġast jiena wieħed minn ftit awturi li nikteb rakkonti vera. Ġifieri jiena ninvestiga każijiet, noħodhom l-istorja, nimxu l-pass kollu, u mbagħad nippubblikhom, ġifieri jien ma niktibx fizzi, ġifieri l-kodba li nikteb fuq naħa paranormali għax jiena naqsam fuq tnejn. Pereżempju dak l-għandek fidejk. Hawnhekk hawn 7 rakkonti vera
ta' nies kif iffaċċjaw din is-sitwazzjoni, ħdimna flimkien u ovvjament issolvejna s-sitwazzjoni. U għalhekk tajjeb li inti meta taqra taraf jiena dejjem napprova nagħmel gwida. Għax dik li, għaw Malta sfortunatament għandna kultura reliġjuża. X'tara konti pereżempju? Kif bniedem ikun jiġi vvizzjat jew jiġi attakkat mill-magħmul u mbagħad kif ibniedem jaġixxi sabiex joħroġ minnu. Ovvjament dejjem titgwida. Veru li biex toħroġ minnu magħmul tkun fil-grazzja t'Alla. Ara, il-magħmul huwa tkun viċin t'Alla. Il-magħmul huwa xi ħaġa dak li ngħidulu aħna ġej mill-ħażen. Is-sinti għandek issa minn Satana whatever. Alright? Is-sinti għandek żewġ aspetti minn fejn tikkumbatti billi jew taġixxi b'mod f'dak it-twemmin li jkollok, jew inkella b'enerġija pożittiva. Tisplitja. Tajjeb ħafna. Tajjeb li ngħid illi Paul John inti tagħti pariri taħt l-umbrella spiritwali biex ngħidlek. Pożittiva. Imma meta ngħidu taħt l-umbrella spiritwali jidħol Ġesu fiha? Ħanamlu hekk. L-ispiritwalità universali hija suġġett sewwa u l-twemmin Kristjan huwa suġġett ieħor, ġifieri kemm jista' jkun ma tistax tħallat. Ovvjament jiena Kristjan, ġifieri jiena Kristjan, jew forsi intu l-istess jew Kristjan jew Kattoliku, ġifieri tħaddanhom flimkien. Però meta tiġi f'dawn l-affarijiet inti taħdem b'enerġija universali mhux spiritwali, Kristjana. Għax jiena minix assoċjat mal-Knisja, kieku jiena assoċjat mal-Knisja, eżempju jiena dejjem kelli x-xewqa għal eżorġiżmu, imma ovvjament l-affarijiet inbidlu. Mela, inti magħruf għall-oroskopju. Waħda mill-affarijiet bħala astrologu. Bħala astrologu wkoll. L-oroskopju veru jseħħ? Issa, veru jseħħ mela. Hemm żewġ kategoriji ta' oroskopju, dak li ngħidulu in ġenerali u dak li ngħidulu personali. Meta inti qed twassal ngħidu aħna ġejt nistieden biex iwassal l-oroskopju. Dak huwa wieħed in ġenerali. Meta inti qed tgħidli personali, dak se jinħaddem fuq il-personalità tiegħek. In ġenerali mhux bil-forsi ikun 99%. Imma meta inti tgħid isma' Paul John, jien ħantik id-data, il-ħin, eċetera, eċetera. Dak iva se jkun dirett fuqek. Ma l-istiller kif jinħadmu, per eżempju, meta nisma' l-oroskopju? Issa. Skorpju. Kull astrologista għandu sistema tiegħu kif wieħed jaħdimhom l-affarijiet. Sowa, jiena followjajt ħafna seminars barra minn Malta biex jiena dejjem nitgħallem, jiena in-naħa tiegħi biex nibni oroskopju in ġenerali qed ngħidlek. Joħodli 17-il siegħa, tittoħloq meditazzjoni fuq iż-żodjaki kollha, tidħol fuq żodjaku kull żodjaku, għandek ix-xemat, għandek il-ħin, ġifieri għandek il-lejla apposta u tiftakar dak li tirċievi fil-meditazzjoni, ġifieri ma tistax toqgħod tikteb dak il-ħin. U mbagħad tittoħroġ u tagħmlu. Meditazzjoni. George, għandek xi domanda inti xi. Inti ġaħalli niblak li min għadni newden fuq ta' ċimiterju waħel fuqha. Ġifieri, meta konti għad hemmhekk, kont tara jinnaf li jgħidulna l-erwieħed jiġru magħna. Inħoss, jiena meta għanamlu jiena kif nidħol eżempju jiena nidħol f'dar. Jiena waħda mill-affarijiet li għandi ninvestiga d-djar. Sawa li jkunu bentanati, eccetera, eccetera. Kikun dak li nidħolu aħna aggressiv, negattiv. Meta tidħol f'dar l-ispirtu tħossu. Eżattament, 100%. Veru mill-kesħa jew. L-enerġija tkun essa. Hemmhekk għandek valur. Tħoss jew tara? Jiena nħoss. Ma tarax. Jiena sissa fl-esperjenza li kelli qisu ftit esperjenzi żgħar li rajt. Ġifieri għalija jiena waħda l-esperjenza kbira li kelli u dik biżejjed għalija jiena marit nara ħadd iżjed il-mama. Ġifieri jiena meta tlift il-mama jiena mallem li aħna peress li jiena qiegħed f'din l-ispiritwalità rridu ninqaflu. Ġifieri meta jiena tlift il-papa tiegħi kelli ninqafel għal 6 xhur nimmedita sabiex forsi ikolli kuntatt miegħu u meta tlift il-mama kelli ninqafel għal 9 xhur. U kellek kuntatt? Mal-mama ejwa. Il-mama ġiet u il-rigal li tatni jiena u ħafna llum jgħidu li kif li nagħmel daw. Meta jiena ħriġt l-ewwel ktieb Paul John l-Ispiritwalista, kienu qalu jgħidu inti ilek tikteb mhix vera. Jiena grazzi għal mama tiegħi tatni d-donna nibda nikteb, ġifieri. Jiena bdejt nikteb mid-2016. Rajta? Żgurna. U pereżempju ma saqsejtix jinnaf il-mistoqsija
li ħafna jisaqsu fejn edu saħjar, xintara, x'mistara. Li saqsejta qiegħda, li saqsejta x'għandi nagħmel għalik hawnhekk. Kull ma qalx li iqpa' iżjed fil-pożittiv, żid il-pożittività, ħalli iktar tersaq il-pożittiv għalek, itlob għalija u għal-papa tiegħek, għax aħna qegħdin tajbin, l-ġieħ li kellna speċi għax kienet fi żmien ta' cancer, qegħdin tajbin, għalli u kompli miexi kif inti, ħalli tallem iżjed. Ħankunu miegħek jiena u l-papa sabiex tallem iktar. U jiena mit-2015 la u ġifieri nftaħ totalment. L-antena titana qegħdin magħna. Eżattament, inti l-mami tiegħek jien kollu miegħek. Imma tarajja għax tħoss. Inħoss, ħin kollu ħossa lik. Ħin kollu. Jiena ma tkellem meta intqajt ma' Alfred l-ewwel darba, ġifieri intqajt xi 5 snin ilu. U mbagħad mort bħala għax jiena ħloqt inizjattiva li qed indur il-Kunsilli kollha ta' Malta Għawdex u ntihom il-kotba tiegħi bħala donazzjoni biex ngħid wara ħajti ħallejt xi ħaġa. U jiena mort il-belt biex nagħti ktieb lis-sindku tal-belt. Ekku. U mill-ewwel ġifieri, għatlu l-mami tiegħek. F'dal-mument tħoss li hawn xi ħadd. Ejja, qiegħda hawnhekk. Żgur, u mija magħha ġabet il xi ħadd ieħor, ġifieri għandu xi ħadd ieħor. Għandu xi ħadd ieħor li jiġi minn li tiġi minnek ukoll. Nanna. Femminilu wkoll. U kbira fl-età? Ma tinħass kbira, imma matura ħafna ġifieri. U joħorġu diġà ċertu itri, ġifieri hemm littra li kombinata ġej qed toħroġ littra Carmena, ġifieri l-isem ta' Carmena qed joħroġ ġifieri kombinat ma' din it-tieni persuna, ġifieri u l-ġej qed tinħass qawwija, jew il-ġej jew il-ġi. Il-ġej għal Joseph ma nafx, mhix mal-mama. Tista' tkun in-nanna ta' xi ħadd ieħor li qiegħataw? Konnessjoni magħha mal-mami tiegħek. Mal-mami tiegħek. Ġabitha magħha. Jista' jkun. Oh my God. L-enerġija nħassa, l-enerġija nbidlet totalment ġiri f'dal ħina u enerġija pozittiva. Enerġija tajba. Iwi. U għaddur ġifiri. Mux ħajlqata li nifsi. Ismani, mux ħan ir-rexta, pero qabel għala xsibtu l-arja kondizjonata iktar minn qabel. Għal-moment, anka l-kulur ta' wiċċak imbidalint. Le, tinħaqet id-dur għaw. Mija, ġviri jiena l-enerġija taħħa tinħas, ġviri u. Nista' jek najdil nħobba tismani. U għedha fuq ġviri u ovvjament, il-sistema li tejlek u għada li inti bħala persuna, kemm id-diffikultajiet kollha li qed tara bħalissa quddiemek, iqpa miexi. Tħares lura. Jiena fuq John nista' ngħid. U din nista' nixxida u ngħidha kullum kien. John ma kienx jafni lili. Ma kienx jafni. U ġi l-uffiċċju kalamita raħal ġid. Okay? U ġi biex jippreżenta li l-ewwel ktib li ħareġ. Eżattament. Paul John l-ispiritualista, mhux qiegħed. U kont għadni luħu l-aħbar jien li jommi mardet. U ma stax ma saqsikx dikinar, se jiġri. U John għalli ti tkun taf il-verita, għatlu iva, rrit nkun naf il-verita. U inti spiegajt li eżatt, jenajdu 90% ta' dak li għat seħ, 90% seħ. Inti kontat li dikinar, u jina l-George etlu, kam il-darba u għet ħafna nis. Illi inti sejjaħt l-antenati taħħa, l-antenati tommi ma ġewx, ma prezentawx ruħom, u dak ifisser li ommi kienet se tmur id-dinja l-oħra. Jiena dikinhar mhux rajtek ikraħ imma ma ċċettajx dak li qedli. Fil-fatt it-tfajla tiegħek qaltlek tgħidlux iktar. Għax ratni li ma kontx qiegħed preparat għalija. U inti qedlu wkoll isma' wara l-mewt ommok inti ħajkollok pożizzjoni qed nara ftit għolja. U ftit wara jien sirt sindku tajdu li sindku għolja imma hija pożizzjoni tal-prim ċittadin tal-belt kapitali. Ġifieri ma sirtx ir-re ta' Spanja imma hija pożizzjoni xorta importanti ġifieri hemmhekk tajtu ukoll inti. U għet li affarijiet oħra li seħħew, issa mhux qed ngħidha biex nagħmellek reklam, imma George, il-verità.
Ġifieri. Din niftakara din l-istorja. U l-partner tiegħek artlek isma tkompli stajdlu. Iktar kella raġun għax dak il-lejl stess, konna f'ħanut partikolari, kena nintaqaw jina sejjer, naraħ serkas dawn, baqa diħel ġo bankina, għax kien batalik il-professur niftakar. Bdew l-affarijiet, insomma. Kienu bdew l-affarijiet. Imma kif tħoss dan il-xismu ġili ma kellek raġun? Għax il-bicċa hija di, jina channeled, ġifieri jina jekk l-ispiritu se jikkomunika miegħi tajjeb u ħażin. Irrid noqgħod attent kif inwassal il-messaġġ, ġifieri biż-żmien li ngħidu aħna jiena channeled ma' l-ispiritualità, dan jisu għandek frekwenza. Fl-ispiritualità dik, jekk inti ħadmu 92.6, mista tisemmu super L1. Per eżempju, kif indunajt li ommi qiegħda hawnhekk? L-enerġija tagħha hija simili għal dik li ħassejt meta ġejt il-konsil. U li qed inħoss li fiex klit niftit ħankun sinċir, kif ġiet ma' persuna oħra, għax meta jiena ġejt il-konsil ġiet waħda. U qed insaqsi ħanara x'inhu għaddej bħalissa għaliex qegħdin tnejn hekk. Ġifieri waqt li qed nkellimkom jiena qed nikkomunika fl-istess. Power? Le, mhux għax hemm iktar power, hemm xi ħaġa li hemm xi raġuni li għadni ma nipprova nistabilixxa għaliex ġiet it-tieni persuna hawnhekk. Jista' jkun ġiet ħabba George? Le, George bħalissa qiegħed riservat għalih, ġifieri l-enerġija tiegħek illokjat lilek minn nifsek hemmhekk, ġifieri ma qasmitx l-enerġija. Provajt nara jekk l-enerġija mhux se timxi leh, imma hu jibża daqsxejn bniedem daqsxejn jibża. Ħallu b'serjetà għaddiet ferfir. U fl-istess ħin għandi fer. Iktar ma tibża, iktar ma. Għandi ferfir u fer fl-istess ħin. Ħanamlu hekk, meta inti miftuħ, meta inti temmen, alright, ara, aħna l-intenati tagħna, aħna ħammurru x'imkien. Sewwa ġifieri minn hawn ħajjoħra. Issa hemm min jaċċetta li jmur lejn id-dawl. U hemm min jaċċetta li jaqbgħu hekk magħna. Issa l-mami tiegħek għal xi raġuni oħra tixtieq tibqa' miegħek sakemm inti tiġġonja. Jaħasra. Għax inti għamilt ħafna tajjeb u ta' dak ir-rikonoxxament li inti għamilt. Ma ħaġa ħasra. Le, inti. Le, ħasra jiri. Ma naħsibx li ħasra hija xi ħaġa. Ma nsitnix. Le, you are very lucky li ovvjament se tkompli tgħinek, ġifieri inti. U rrid ngħidilkom ma nistax ngħid affarijiet oħra li lilek għattomlok u lilek għattomlok. Iġviri anka affarijiet oħra fejn jidħol il-biznis tiegħi, iġviri. Eżattament. Issa jiena nixtieq nieħu 2 minuti. Sewwa, nibbrejkjaw ftit, 2 minuti, mem. Mela. Ħanna bżonn nieħdu break. Mela, dina happy Easter għalik u għandek voucher minn Grazzella. U Grazzella. Grazzella ħelwa. Għamlitilkom xaħġa. Xi tistgħu iddu. Healthy dawk. Ejwa. L-aħħar li batet li dawk kienu tajbin għajdilha. Thank you, grazie. Issa dak se nerġgħu nagħmluhom għal meta nkun ma' George ħajdu ma dawn huma healthy treats ħafna u ma kemm breakfast u snack, jiġifieri biex tipprovawhom u taraw kif tmorru bihom. Dal-podcast ġimmi ġublilkom minn SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Sakla, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Varta, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, La Molizana, Benna, Logica Office Furniture, Tel Budella Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant. Inti milux tal-lajt ritrat, tommok u ta' din il-persuna li kienet għadha kif ħallit id-dinja u għat li il-persuna kienet ħabiba kbira tommok. Tafx li sem tagħha? Tarom l-affarijiet, tarom li connections kif jiġu, ġifieri din tidelli xi ħaġa friska, ġifieri. Milux ħallit. U xjenza tirrikonnexxi li reincarnation teżisti.
Jena nġejt biex nagħmel programm, għax kont nistenna dila biċċa ta' xogħol naħseb. Ekku, vera, Taf kif jien bħalissa frizzat jien. Ġorġ jieħu noti da. Isfar il-ħamil. Xjom kolori. Di ħanamlu f'kalamita, Dak iż-żmien li kont inkompaċi fil, mhux l-erba' konna nidħlu d-dar. Ma le, toilet. Ta' Guardian Angels, hemm ta' livelli. Naħseb tiegħi għajjin ħafna. Mhux għajjien. Tiegħek biex jerfaq miskin il-problema. Forsi ma tifmux.